Fix-xhieda li ta' nhar it-tnejn quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, Keith Schembri qal ta' ġurament illi kien ma' Joseph Muscat f'Kastilja meta sar jaf bil-karozza bomba li ħażlet il-ħajja tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia iżdissa feċ filmat illi giddeb din ix-xhieda illi ingħatat fil-qorti. Fil-fatt jirriżulta li fil-ġurnata u l-ħin illi fih inqatlet Caruana Galizia l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ma kienx f'Kastilja kif xehed Schembri. Il-video illi ġie ppreżentat minn Peter Caruana Galizia lill-bord illi qed imexxi l-inkjesta pubblika juri illi l-eks Prim Ministru kien jinsab ta' sliema fil-ħin tal-isplużjoni. Kif l-erba' komplet din l-inkjesta pubblika ħareġ fatt ieħor interessanti li jitratta l-elezzjoni bikrija li sejjaħ l-istess Joseph Muscat. L-Ispettur Kurt Zara spjega li Jorgen Fenech kien ilu jaf bid-data tal-elezzjoni sa minn Diċembru 2016, fatt illi kompli jitfa' dawl fuq ir-raġuni vera għaliex issejħed dik l-elezzjoni sena qabel iż-żmien. Zara jikkonferma li anke 3 SIM cards li jintużaw għal mobiles li splodew il-bomba wkoll inxtraw lejn l-aħħar tal-2016. Dwar l-involviment tal-Kummissarju tal-Pulizija, Kurt Zara qal illi l-investigazzjonijiet isiru mill-ispetturi. Il-Kummissarju jipprovdi biss direzzjoni, filwaqt illi l-ispetturi l-ewwel kienu jmorru għand Silvio Valletta qabel il-Kummissarju. Zara qal ukoll illi hu qatt ma attenda l-briefings f'Kastilja. Parti mix-xhieda tiegħu instemet fil-magħluq. Il-bord tal-inkjesta f'dan il-każ huwa magħmul mill-imħallef irtirat Michael Mallia, mill-eks Prim Imħallef Joseph Said Pulicino u mill-imħallef Abigail Lofaro.